Mara ta' 55 sena u raġel ta' 57 sena, it-tnejn minn tal-Pjetà ġew arrestati b'rabta ma' beħ ta' sigaretti tal-kontrabandu fil-Ħamrun. Dawn ġew arrestati l-ħamis għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar meta l-pulizija kienet għaddejja waqt ronda fi triq Patri Magri. Il-pulizija spjegat li nnutat karozza ta' tip Peugeot li kienet qed tagħti u trott xi flus. Din l-attività għajmet suspett minħabba li l-pulizija kienu rċivew informazzjoni li f'dawk l-akwati kien hemm persuna li allegatament bdiet tagħmel xi attività illegali. Minnu fih il-pulizija avviċinaw din il-karozza u saret fiċċija fejn instabu numru ta' grossos ta' sigaretti li allegatament kienu bla dazju. Waqt li l-pulizija kienet qed tagħmel it-tfittxija mar-raġel li rid jieħu xi flus mill-karozza. Dan ir-raġel inżamm il-pulizija għal aktar investigazzjonijiet. Aktar tard il-pulizija kellhom informazzjoni li dawn iż-żewġ persuni allegatament kienu qed iżommu ammont ta' sigaretti oħra f'xi post ieħor. Immedjatament il-pulizija għamlu kuntatt mal-Maġistrat tal-Assa, Dr. Charmaine Gallia, flimkien ma' uffiċjali ta' dwana fejn għamlu tfittxijiet f'diversi proprjetajiet ta' dawn iż-żewġ suspettati. Il-ħamis filgħaxija mara ġiet arrestata wara li l-pulizija flimkien ma' membri mid-dwana qabduha tbieħ 1560 sigarett tal-kontrabandu. Hija nqabdet tagħmel dan mill-karozza tagħha fir-Rabat. Il-pulizija komplet tagħmel investigazzjonijiet tagħha fid-dar tal-mara u fl-istabbiliment tagħha fil-Ħamrun kemm il-karozza li kienet fiha l-mara u kemm is-sigaretti ġew ikkonfiskati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.